F'dawn il-jiem qed infakru it-twelid ta' nazzjon, infakru u nirringrazzjaw il-ħidma ta' George Borch Olivier u l-politiċi ta' madwaru illi emmnu li f'pajjiżna kapaċi nmexxu aħna u emmnu illi stajna nieħdu rajna fidejna mill-Imperu Brittaniku minkejja iċ-ċokon tagħna. Kliem il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fl-okkażjoni tas-56 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza fejn iddeskriva twelid ta' pajjiżna fl-1964 bħala pass illi ħares lejn il-futur u l-ġid komuni tal-Maltin u l-Awċin. Kienet deċiżjoni li tħares lejn il-futur b'ottimizmu, b'intelligenza, imma fuq kollox bitwemmin illi aħna kapaċi, aħna għandna l-abilta flimkien illi nimxu l-qoddim bid-diffikultajiet, bis-sagrifiċċju, b'dak kollu li jinqala fit-tajjeb fil-ħażin. Imma aħna, il-Maltin u l-Awċin. Adrian Delija kompla li ċelebrazzjonijiet tal-indipendenza l-lum huma pjuttost differenti minħabba l-fatt li pajjiżna tħabat wiċċ ma' pandemija. Iżda mhux biss, għax qed ngħixu f'ċirkostanzi li ma nistgħux ninjoraw illi r-reputazzjoni ta' pajjiżna tabnet u ġarfet grazzi għall gvern Laburista u l-ħidma kollha li għamlu gvernijiet nazzjonalisti issa spiċċat fix-xejn. U qal li f'dawn iż-żminijiet Malta indipendenti fl-Unjoni Ewropea qed ħabat wiċċa ma' sfidi ġodda illi nistgħu nelbu b'dak illi kapaċi niggwadanjaw mill-Ewropa stess, kemm bis-saħħa tas-suq akbar kif ukoll f'għajnuna li tingħata f'mumenti diffiċli bħal dawn tal-pandemija. Adrian Delija kompla li l-indipendenza tatna s-saħħa li l-kolna sptarijiet tagħna iżda dawn fl-aħħar snin ingħataw lil barranin mhux għax kienu parti minn imperu iżda għax Maltin bħalna derilhom illi kellhom jabbużaw minn flus il-poplu. Tem jgħid illi l-indipendenza fil-futur għandna niċċelebrawha billi ma nibqgħux dipendenti fuq il-fossil fuels jew fuq in-nepotiżmu jew fuq l-importazzjoni ta' dawk illi qed jaħarbu minn pajjiżhom biex insaħħu l-ekonomija. Iżda niċċelebrawha billi nsaħħu liż-żgħażagħ u lill-istituzzjonijiet tagħna għal Malta u għawdex aħjar. Minati għaw il-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zamid Dimek illi wkoll faħħar il-ħidma sfiqa ta' George Borch Olivier fejn fakkar fl-slogan ta' dak iż-żmien f'dajnieh b'Kolonja għamilna nazzjoni. Fl-okkażjoni tal-140 sena mit-twaqqif tal-Partit Nazzjonalista huwa qal li l-partit huwa gburi li dejjem kien fuq in-naħa tajba tal-istorja b'ħidma favur il-poplu u l-valuri fejn tul is-snin dejjem ħares l-identità tal-poplu. Ħidma li grazzi għalija dan il-pajjiż kiseb is-sovranità u l-indipendenza tiegħu. Francis Zamid Dimek sostna li l-poplu ma jistax ma jdurx lejn il-partit illi sa mill-oriġini tiegħu serva ta' tarka għas-soċjetà. Iħares lejh biex ikun it-tarka tiegħu. It-tarka favur il-libertà, favur il-ġustizzja, favur il-valuri li nħadnu, favur li nkunu verament poplu brajna fidejna. Huwa qal illi bil-kisba ta' 56 sena ilu l-ekonomija bniet fuq sisin sodi bħas-setturi tat-turiżmu, dak marittimu u finanzjarju bit-tisħiħ tal-infrastruttura fit-telekomunikazzjoni u proġetti bħall-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Iżda llum ir-reputazzjoni ta' pajjiżna tinsab imtabna minħabba numru ta' skandli illi feġġew taħt gvern Laburista.